Se nkompli nagħmel il-pressjoni neċessarja fuq il-gvern sabiex jieħu l-passi neċessarji ħalli r-residenti jingħataw is-serħan il-moħħ li jistgħu jgħixu fil-kumdità tad-dar tagħhom. Kien dan il-messaġġ li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch filmat li tella fuq il-medja soċjali ftit ħin wara li kellu laqa mal-Kunsill Lokali tas-Swieqi bil-kap tal-Partit Nazzjonalista jaċċetta l-istedina li saritlu minn dan l-istess kunsill. Laqa li għalija attendew numru kbir ta' residenti tas-Swieqi li l-koll elenkaw l-sfidi li qed jaffaċċjaw f'din il-lokalità fosthom dawk relatati mas-sigurtà, l-istorbju u l-indafa. Il-pressjoni li dejjem għamilt ser inkompli nagħmilha, ser inkompli nismagħhom u ser inkompli nagħmel il-pressjoni neċessarja fuq il-gvern biex jieħu l-passi neċessarja biex postijiet residenzjali ovvjament jingħataw is-serħan il-moħħ li jistgħu jgħixu fil-kumdità tad-dar tagħhom. Fil-filmat Alex Borch fakkar li hu fl-aħħar jiem żar ukoll Paċivil u San Ġiljan fejn iltaqa' ma' diversi sidien ta' negozji żar l-assa tal-Pulizija ta' San Ġiljan kif ukoll iltaqa' ma' numru ta' residenti li esprimew miegħu ix-xewqa li tkompli ssir aktar pressjoni fuq is-sigurtà, l-indafa li jkun hemm aktar investiment fl-infrastruttura u anke tkellmu miegħu dwar il-problema tal-qtuħ tad-dawl li fl-aħħar ġimgħat laqtet lil San Ġiljan b'mod dirett. Alex Borch saħaq li ser ikompli jkun vuċi għar-residenti filwaqt li appella lill-gvern sabiex jieħu l-passi meħtieġa mill-aktar fis u jindirizza l-isfidi li qed jaffettwaw il-ħajja ta' kuljum ta' diversi residenti f'dawn l-inħawi.